Il-Fondazzjoni għall Konservazzjoni tan-Naħla Maltija iddikjarat in-naħla indiġena f'pajjiżna bħala l-insett nazzjonali e kif wasal fil-qofol tiegħu proġett appoġġjat mill-Kunsill Malti għas-Settur tal-Volontarjat l-MCVS. L-għan primarju ta' dan il-proġett u li jippromovi din id-dikjarazzjoni bil-produzzjoni ta' filmati professjonali edukattivi kif ukoll numru ta' taħdidiet fil-kunsilli lokali u dawk reġjonali. Dan il-proġett li beda f'Ottubru 2023 sar b'investiment ta' 4,000 euro parti mill-fondi allokati mis-Small Initiative Support Scheme amministrati mill-Kunsill Malti tal-Volontarjat. Dylan Farrugia, wieħed mill-amministraturi tal-Fondazzjoni għall Konservazzjoni tan-Naħla Maltija, sostna l-importanza tal-fondi li nitwettiq ta' dan il-proġett. Il-kap eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-Settur tal-Volontarjat, Mauro Paċ Paraxkandolo, ukoll qal li hu ta' pjaċir li jinnota l-varjetà kbira ta' proġetti li jiġu finanzjati bl-iskemi tal-Kunsill. Permezz tal-fondi tagħna għal darba oħra qegħdin ngħinu għada din id-darba mhux biss biex tkun qed taħdem fil-komunità imma wkoll biex tiċċelebra n-naħla Maltija, ġifieri tiċċelebra dak li hu Malti, allura importanti li naraw li settur tal-volontarjat permezz tal-fondi li qed jiġu mejjuna bihom ikunu jistgħu wkoll jagħmlu servizz ikbar fuq livell nazzjonali li jieħdu ħanka lil minn xtutna. Min-naħa tagħha, il-Ministru responsabbli mill-qasam tal-volontarjat, Giulia Farrugia, saħqet kif dan il-proġett u wieħed interessanti immens għax l-insett nazzjonali qed jingħata l-prominenza li jixraqlu. Dan il-proġett huwa wieħed mill-aktar interessanti għaliex rajna kif grupp ta' żgħażagħ ħadmu flimkien biex l-insett nazzjonali n-naħla Maltija tieħu dera fuq pjattaforma nazzjonali u nkunu nistgħu nimbuttaw l-importanza ta' dan l-insett.